Raġel ta' 50 sena residenti bir-Żebbuġa jinsab rikoverat l-isptar Mater Dei jissielet għal ħajtu wara li baqa' dieħel f'ħajt bil-karozza. L-inċident seħħ kmien is-sibt filgħodu għal ħabta ta' 3:15 fit-triq tal-Barrani fiż-Żejtun. Il-pulizija marru fil-post mill-ewwel investigazzjonijiet li saru, irriżulta li għal xi raġuni r-raġel kien tilef il-kontroll tal-karozza li kien qiegħed isuq bil-konsegwenza li baqa' dieħel f'ħajt. Ir-raġel ingħata l-għajnuna minn tim mediku tieħed l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza. Aktar tard huwa ġie ċertifikat li sofra ġrieħi serji u li jinsab fil-periklu tal-mewt. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat Ġannella Camilleri Busutti li ħatret diversi esperti sabiex jassistu fl-inkjesta li ġiet appuntata. L-investigazzjonijiet mill-pulizija għadhom għaddejjin. Fil-waqt li triq tal-Barrani kellha tingħalaq għal xi ħin. Dan kien it-tieni inċident f'tem ta' 12 siegħa fejn persuna weġġet serjament. Dan hekk kif il-ġimgħa l-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar Franċiż ta' 19-il sena iddaħħal l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex wara li żelaq huwa qoli ta' madwar 3 metri fil-bajja ta' Blue Lagoon f'Kemuna. Rapport tal-pulizija konferma li l-Barrani weġġa minħabba li ġie fuq il-blat huwa għadu qed jingħata l-kura meħtieġa.